Għandek rekord kriminali ta' 6 paġni mifrux fuq medda ta' 16-il sena. Hekk kienet irrimarkat il-qorti f'Settembru tal-2003 dwar Anthony Formston, magħruf bħala Sons. Kanvaser tal-Ministru Austin Gatto fil-jiem li għaddew tqabbad biex flimkien ma' kanvaser oħra jieħu ħsieb is-sigurtà tad-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. 44 sena mill-Belt Valletta, Formston għandu rekord kriminali u tul is-snin instab ħati ta' frodi, ksur tal-liġi fiskali kif ukoll aggressjoni fuq pulizija. Fil-qorti matul is-snin Formston ammetta li ħasem attiv f'ġemma li kistret il-paċi pubblika li kkawża ħsara ta' 500 lira Maltin li għeddet u weġġa lil numru ta' uffiċjali tal-pulizija u li huwa riċedif. Fost il-multi u sentenzi li weħel kien hemm 3 snin probation li matulhom kien ordnat ukoll biex ma jattendix għal ebda attività sportiva. Fit-13 ta' Settembru tal-2003 il-qorti kienet irrimarkat li dak iż-żmien Anthony Formston kellu rekord kriminali ta' 6 paġni fuq medda ta' 16-il sena illi kienu jinkludu każijiet oħra ta' ksur ta' leġiżlazzjoni fiskali u ta' attakk lejn uffiċjali pubbliċi. Anthony Formston li huwa bejjieħ tal-Monti instab ħati wkoll mill-qorti bi frodi kummerċjali u li kiser il-copyright meta ffalsifika l-ismijiet tal-prodotti li jbigħ. U f'każ ieħor Formston kien għal darb'oħra nstab ħati li bi kliem baxx għeddet u attakka uffiċjali tal-pulizija li kienu qed jagħmlu spezzjonijiet għal materjal ikkupjat. Formston u l-canvassers li kienu miegħu quddiem id-Dar Ċentrali kienu involuti f'argument sħun man-nies li kienu qed jakkumpanjaw lil Jeffrey Pulicino Orlando. Wara l-laqa, Pulicino Orlando kien staqsa jekk uħud minn dawn il-canvassers għandhomx proċeduri kriminali pendenti jew rekord kriminali. Sallum iżda 15-il jum wara, is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Paolo Borċolivier bħala l-persuna responsabbli mid-Dar Ċentrali baqa' ma weġibx għal din il-mistoqsija.